Ediscoll. Nhar 20 u 21 ta' Novembru, bħala dioċeżi se ninġabru għall-Assembleja Dioċeżana, laqgħa annwali li fiha wisqfijiet il-kleru ir-reliġjużi u l-lajċi flimkien se nfasslu l-ħidma għat 3 snin li ġejjin bit-tema Il-Knisja f'Malta llum, komunjoni, parteċipazzjoni, missjoni. Inħeġġukom takkumpanjaw dan il-proċess bit-tajb tagħkom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Aħna nistqarru fil-kredu li nemmnu fi Knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika li tfisser mibnija wkoll fuq is-sisien tal-Apostli. Illum ukoll il-Knisja tfakkarna fil-konsagrazzjoni tal-Bażiliċi ta' San Pietru u San Pawl ġewwa Ruma, u aħna dawn din il-konsagrazzjoni tinteressana għax nifhmu is-sem ta' dawn l-apostli fil-treġġija tal-Knisja, fit-tmexxija tal-Knisja matul is-snin. Knisja apostolika li ġejja minn żmien l-apostli. Nitolbu l-mulej li aħna narfu dan it-talim li għadda lilna Ġesu permezz tal-apostli u l-Knisja tiegħu matul is-snin. Flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnib ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-għamil u bil-ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Talbuk mulej Alla tagħna, għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek, għax ilena sħiħ u bla tmiem
ينساب fil-li dejjem naqdu lilek li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb tal-Makabin. F'dak iż-żmien, Eliżar, wieħed mill-ewlenin fost l-iskribi, bniedem imdaħħal fi żmien, raġel li ġiblek suġġizzjoni, kienu qegħdin iġġeluh jiftaħ ħalqu bil-fors biex jiekol il-laħam tal-majjal. Iżda huwa għażel mewt ta' ġieħ minflok ħajja ta' qajb, beżaq il-laħam u minn rajħ resaq lejn il-kavallett, kif għandhom jagħmlu dawk li għandhom il-kuraġġ li jiċċaħdu minn dak li ma jiswix wieħed iduq. Imqara l-imħabba naturali ta' ħajtu. Dawk li kienu mqabdin li jagħmlu din l-ikla ta' sagrifiċċju kontra l-liġi, billi kien ilhom żmien twil jafuh, warbuh fil-ġenb u bdew iħajruh iġibu stess laħam li kien jista' jittiekel u jħejjih hu stess. Imbagħad jagħmel ta' birruħu qiegħed jiekol mill-laħam tas-sagrifiċċju skont l-ordni tas-sultan. Jekk jagħmel hekk jinħeles mill-mewt u jkun ittrattat tajjeb minħabba l-ħbiberija tagħhom minn żmien twil. Imma hu ħadd deċiżjoni nobbli tixraq l-snin tiegħu lid-dinjità kbira ta' xjuħitu u l-bjuda ta' xaru u lis-safa ta' ħajtu sa minn tfulitu. Imma fuq kollox, deċiżjoni li kienet taqbel mal-liġi qaddisa mogħtija minn Alla stess. Bla telf ta' żmien stqar x'kien u qalilhom li jistgħu jitbagħtuh lejn l-art li mwiet. Ma jixraqx qalilhom l-snin tagħna li nimxu b'wiċċ bieħor biex imbagħad ħafna miż-żgħażagħ jaħsbu li Eliżar ta' 90 sena qaleb għal mar barrani. Huma mbagħad minħabba l-wiċċ bieħor tiegħi u l-ġibda għal daqsxejn ta' ftit ħajja oħra jintilfu u jien niġbed fuq xjuħiti l-għajb u s-seħta. Imqar jekk għalissa neħles mill-kastig tal-bnedmin ma nistax inwarrabhom minn dak li jista' kollox, sew jekk nibqa' ħaj, sew jekk immut. Jekk issa ta' raġel li jien nagħti ħajti inkun qiegħed nuri li jien den ta' xjuħiti u nħalli liż-żgħażagħ eżempju sabiħ ta' kif għandhom minn rajhom imutu, qalbina għal ġieħ tal-liġi qaddisa. U dawk li ftit qabel kienu tħassruh, issa ħraxu miegħu, għax dan id-diskors tiegħu derilhom li kien ġenn. Meta mbagħad wasal biex imut taħt is-swat, tnietu qal, il-mulej li għandu erf qaddis, jien jaf li jiena stajt neħles mill-mewt u li qiegħed inġarrab taħt is-swat u ġieħ tal-bisa f'ġismi. Imma f'ruħi qiegħed insofrih bil-qalb imħabba l-biża' tiegħu. Hekk b'dan il-mod għadda minn din il-ħajja u ħalla b'mewtu mhux biss liż-żgħażagħ, imma wkoll lill-kotra kbira ta' ġensu, eżempju ta' qlubija u tifkira ta' qawwa. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej u dak li jżommni flimkien. Il-mulej u dak li jżommni. Kemm kottru mulej l-edewwa tiegħi. Ħafna huma dawk li qamu għalija. Ħafna huma dawk li jgħidu fuqi. M'hemmx salvazzjoni għalih falla. Flimkien. Il-mulej u dak li jżommni. Imma int mulej, tarka madwari, inti l-ġieħ tiegħi, inti terfali rasi. Jien bleħenoli l-mulej insejjaħ u jweġġibni mill-għolja mqazza tiegħu, flimkien? Il-mulej u dak li jżommni. Immur nimtet u norqod u nqum, għax il-mulej iżommni. Ma nibżax minn poplu sħiħ li jinġemma madwari kontrija, flimkien? Il-mulej u dak li jżommni.
Alla ħabna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-quddiem u xxabbat ma' siġra ta' tin selvaġġ, għax minn dik in-naħa kien ser jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jien ħtieġli noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġiedi sentih lill-foqra u jekk jien qarraqt b'xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abram. Għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva il-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jekk kienx ipitter bil-pniezel fuq it-tila ma nafx. Però żgur li kien kapaċi joħloq stampa ċara, dettaljata ta' dan il-pass tal-Vanġelu, jgħid tal-San Luqa. U mhux dan il-pass biss, imma l-Vanġelu ta' San Luqa fih diversi passaġġi ta' dettalji imprezzabbli li verament idaħħluk fl-ispirtu tal-ġrajja, bħalmi il-ġrajja tal-Iben il-ħali. Din il-ġrajja llum ta' Zakkew tant għandna dettalji sbieħ u tgħid malfejn, pereżempju Ġesu kellu jħares il-fuq, tgħidu li mhux bil-fors la kien fuq is-siġra. Ma Ġesu seta' baqa' għaddej u lil Zakkew ma tax kasu. Jew inkella Zakkew jinżel qudiemu. Imma Ġesu iħares il-fuq biex juri l-aċċ li għandu li jfittex il-midneb, jew dak li jista' jidher midneb. Fuq kollox, Zakkew ma nafux jekk kienx midneb jew le, għax hu stess qal jekk jinsraqt lil xi ħadd. Jiġifieri il-fattu li dawn id-dettalji juruna l-umanità ta' Ġesu, il-qalb ta' Alla. Ġesu bniedem, Ġesu Alla. Imma mhux biss, imbagħad li jħares il-fuq Ġesu u jgħidu dik il-kelma: għax jien ħtieġli niġi għandek. Mhux inti bżonni, jien bżonnok. Kemm hija differenti s-sitwazzjoni. Mhux il-bniedem bżonn ta' Alla, imma donnu Alla bżonn tal-bniedem. Donnu Alla ma jgħaddix mingħajr il-bniedem. Ġesu qed jgħidilna ma jgħaddix mingħajr ma jfittex dak li jista' jidher f'għajnejn ħaddieħor mitluf u midneb. Isa inżel minn hemm. Anke din il-kelma, Isa inżel minn hemm. Toqgħodx taħsibha għax jien ħtieġ li niġi għandek.
jiena rrid niġi għandek, għandi bżonnok, għandi bżonn is-servizz tiegħek. Jiena midneb, jiena pubblikan, jiena kulħadd iħares lejja bid-dubju għax jien niġbor it-taxxi għal ħakkiema. Ġesu jgħidlu, Isa inżel minn hemm għax jien ħtieġli noqgħod għandek. Dettalji mill-isbaħ. Imma mbagħad mhux biss x'kien jiġu wiċċ imwiċċ Zakkew quddiem Ġesu, hawnhekk għandna l-istqarrija ta' Zakkew. Ħirġa mill-qalb. Għax Zakkew iltaqa' ma' Ġesu mhux superfiċjalment, mhux imħabba l-kurżità, l-ewwel kienet il-kurżità għax kien qasir u rid jarah u ma qadx jikkonfondi u tela fuq siġra ta' tih selvaġġ basta jarah il-kurżità. Imma mbagħad x'kien ġie wiċċ imwiċċ ma kinitx iktar il-kurżità li qanqlitu quddiem Ġesu, imma kienet is-sinċerità, il-verità, l-imħabba li qanqlet il-Zakkew li jagħmel dik l-istqarrija. Jekk jien sraqt il xi ħadd, jekk sraqt, se nroddlu lura, mhux darba għal 4 darbiet iżjed. U l-bqija, l-istqarrija kollha ta' Zakkew. U Ġesu jgħid llum il-din id-dar ġieta s-salvazzjoni. L-intenzjoni kollox hekk kien jgħallimna San George Preka, u anke din tidher ċara fil-laqa ta' Zakkew ma' Ġesu. L-intenzjoni li Zakkew ma kienx qiegħed jagħmel wirja biex juri kemm hu hekk ġeneruż, imma kien qed jagħmel stqarrija mill-qalb ta' dak li kien qed iħoss quddiem Ġesu. L-intenzjoni retta li tassew idur lejn Ġesu jikkonverti u jara li jimxi wara Ġesu. Sentimenti li San Luqa ipinġihomna, iġelna inħossuhom, ħalli verament ma' Zakkew ukoll aħna nagħmlu stqarrija ta' fidi meta niltaqgħu ma' Ġesu. Li jħobbna, li jfittixna, li jistennina, li jridna, jixxenna għalina, anke jekk aħna tant midinbin. Impoġġu quddiem il-mulej it-talb u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja mulej mibnija fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' twassal l-aħbar it-tajba mad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnus biex ma jaslux li jibqgħu jippersegwitaw il-min għandu l-fidi, il-fidi fik, il-fidi f'Alla l-imbirek li trid tesprimi ruħha f'ġustizzja, verità u libertà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddejjin minn mumenti diffiċli biex bħal Zakkew jiltaqgħu wiċċ imwiċċ ma' Ġesu li jurihom kemm iħobbhom, kemm jixtieqilhom il-ġid u lest li jagħmel din il-laqa ta' mħabba magħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal mejtin kollha biex huma wkoll igawdu fl-eternità id-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex aħna narblu dejjem l-intenzjonijiet tagħna kif qed ngħixu il-laqa tagħna miegħek kif il-kelma tiegħek inħalluha tibnina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna, ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin noffru bħala Knisja mibnija fuq is-sisien tal-Apostli, fuq il-pedament li huwa int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħek. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lill-kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma tinħtieġ tifħir tagħna, inti joġbok tatina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr, għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Qaddis. Qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu biex xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-isfijiet tagħna Charles, Joe li qed jgħinu, Anton, u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna ukoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazza l-Om Talla Marija, San Giuseppe l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu
Jenata lilek Alla, missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-moment li fih fiduċja nersqu qudiem Alla li hu missierna l-koll u nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun irtint kif fis-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dhunubietna bħalma naħfru lil ħattijana. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l xulxilla. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tiltħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum.
It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn nkomplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Bota pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana, eħlesejna u iqaf mana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u li tikun bnidem bħanna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-dem. Sirna li inti fis-semawiet, tqaddes ismek tiġi salnatek, ikun titgħin kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmija kimbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismak tal-tana, Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sir ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u hemm iflaġellat. Sirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Amen. Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-dbatija, meta s-Sir ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missirna li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejt fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija,
الملائمية كمبركة انت فوسط النساء مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmija kmbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, awrina li inti jomna li jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rritikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erweħ kollha u għajn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija meta s-sirtan Ġesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk inti tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Amen. Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija
المليمية كمبركنت فوست النساء مبيرك الفروت الجفتيك جسمو Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al Missiero Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubbietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima lik amen. Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Slima amen. lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al Missieru Liben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha u wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejn dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijak, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet, tqaddes ismek tiġi saltnati, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina
u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost il-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qajt tal-btana. Missir eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna għalina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Mqazza Marija. Itlop għalina. Mqazza Alla. Itlop Mqazza għalina. xeba ta' xbejbiet. Itlop għalina. Om ta' Kristu. Itlop għalina. Om il-Knisja. Itlop għalina. Om tal-ħnina. Itlop għalina. Om tal-grazzja talla. Itlop għalina. Om muxebba. Itlop għalina. Om mit-tama. Itlop għalina. Om li zjed safja. Itlop għalina. Om li zjed nadifa. Itlop għalina. Om bla teba. Itlop Om għalina. li tistħoq l-imħabba. Itlop għalina. Om tal-aġeb. Itlop għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlop għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlop għalina. Om ta' min salvana. Itlop għalina. Xebba kollu kaqar. Itlop Xebba għalina. li tistħoq kull qima. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlop għalina. Xebba kollok seta. Itlop għalina. Xebba kollok ħnina. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlop għalina. Mera tal-qdusija. Itlop għalina. Tron tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħ tana. Itlop għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tiba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop Torri għalina. ta' Lavorju. Itlop għalina. Dar ta' Deb. Itlop għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlop għalina. Bib tas-sema. Itlop Kewba għalina. ta' filodu. Itlop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Ken tal-midimbin. Itlop għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlop għalina. Faraġ tal-migranti. Itlop għalina. Għajnuna tal-insara. Itlop għalina. Sultana tal-anġli. Itlop għalina. Sultana tal-patriarki. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostli. Itlop għalina. Sultana tal-martri. Itlop għalina. Sultana tal-verġni. Itlop għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlop għalina. Sultana mnisla minaj l-ewwel teba. Itlop għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħaruftalla li tnekfi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tnekfi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tnekfi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina qaddisom Alla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddija tijek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidina. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qieħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina.
San Bastian Martri, itlob għalina. San Paul Santurrocco, Ittolbu għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraglitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.